Bla dubju aħna żgħażagħ ħalina għandhom priorità importanti mhux biss fil-futur tal-pajjiż imma fil-preżent tal-pajjiż nemmnu li għandhom ikunu parti integrali mill-kisba imma anke wkoll mill-kisbiet kbar li l-pajjiż jista' jkompli jagħmel fil-futur, tkabbir ekonomiku bbażat fuq il-kwalità, tkabbir ekonomiku bbażat fuq il-ħiliet u allura rridu naraw mhux biss upskilling u reskilling imma żgħażagħ li jkomplu jistudjaw, żgħażagħ li jkomplu anke jitalmu aktar snajja u aktar ħiliet biex ikomplu anke huma iwessaw l-orizzonti tagħhom u tal-pajjiż. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li għamel fl-Università ta' Malta waqt Freshers Week, fejn flimkien mas segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino iltaqa' ma' numru ta' studenti li qasmu miegħu l-ħsibijiet u l-ambizzjonijiet tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll l-istens ta' diversi għaqdiet li jinsabu bħalissa fl-istens ta' fuq il-kampus u spjega li għall-Partit Nazzjonalista iż-żgħażagħ huma priorità. Għalhekk il-Gvern ġdid Nazzjonalista jiggarantixxi li s-suċċess taż-żgħażagħ ikun parti mis-suċċess tal-pajjiż. Illum kellu opportunità ltqajt ma' numru ta' entitajiet fejn juruk biċ-ċar fid-diskors tagħhom illi fil-waqt illi jkun hemm ċertu retorika u ċertu anka PR min-naħa tal-gvern u mbagħad fir-realtà jittieħdu deċiżjonijiet differenti. Il-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli jinvesti f'dan is-settur tant importanti. Tam kontrast mal-Gvern Laburista li qed jibqa' juri kemm l-edukazzjoni mhix priorità għalih wara li l-għalliema irċivew il-pagi mingħajr iż-żieda mwieda u l-letturi tal-MCAST għadhom mingħajr ftehim kollettiv. F'rigward tal-għalliema jidher ċar il-gvern jibqa' jsabbat saqajh u jimpika mal-għalliema tal-MCAST mhux qed jifhem illi dawn għandhom valur u anka importanti ħafna illi anka huma jkomplu jagħtu s-servizz meħtieġ fl-aħħar mill-aħħar qed ibati mhux biss il-ħaddiema imma qed ibatu ovvjament ukoll l-istudenti għaliex għal dal-gvern mhux verament jemmen illi jista' jinvesti u għandu jinvesti bis-saħħa fl-istudenti. Waqt din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel ukoll intervent waqt it-trasmissjoni ta' Campus FM fejn saħaq li żgħażagħ qatt ma għandhom jaqtaw qalbhom u bekk jirnexxu f'ħajjithom. U stqar li żmien li qatta fl-Università ta' Malta kien sabiħ ħafna minkejja li huwa perjodu li joffri wkoll inċertezzi. Iżda fl-aħħar mill-aħħar hija din l-edukazzjoni li tibnik u tifformak. Intant preżenti għal din iż-żjara fuq il-kampus kien hemm ukoll ix-Shadow Ministers Justin Schembri, Charles Azzopardi u Bernice Bonello.